Is-sibt filgħodu l-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li lest jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern fuq il-pożizzjoni li ħamatu lill-laqgħa tal-Kunsill Ewropew fi Brussell. Dan lest jagħmlu sakemm ma tinqabilx il-linja tal-armonizzazzjoni fiskali. It-taxxi u d-deċiżjonijiet dwar taxxi għandhom jibqgħu jittieħdu mill-Gvern ta' pajjiżna. Din il-linja għal Joseph Muscat ma jidhirx li nqabżet bil-ftehim tal-ġimgħa. Il-Prim Ministru qabel mal-Kap tal-Oppożizzjoni li din l-armonizzazzjoni tat-taxxi tinżamm. Skont il-ftehim mill-ħuq matul il-jum tal-ġimgħa, dawk il-pajjiżi li jkollhom deficit ogħla minn dak stabilit mill-Unjoni Ewropea jingħataw pena li ħorox. Lanqas għandna problema li dawk il-pajjiżi li ma josservawx dan l-element importanti tal-patt ta' stabilità u tkabbir mill-banda l-oħra jkollhom penali u miżuri korrettivi awtomatiċi. Xi ħaġa li Lorenz Gonzi qal li dan il-baġit nazzjonali bilanċjat għandu jkun parti mill-Kostituzzjoni tagħna. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat fil-waqt li qal li l-mira għandha tkun dejjem waħda favur baġit bilanċjat u tnaqqis fid-dejn, żied jgħid li din l-emenda kostituzzjonali m'għandniex indaħluha bl-għaġla u għandna nistennew sakemm tintemm id-diskussjoni fuq livell Ewropew. Tal-istess opinjoni kien il-Prim Ministru li qal li ġala darba l-Gvern jingħata l-parametri mill-Kummissjoni Ewropea huwa jikkomunika mal-Kap tal-Oppożizzjoni dwar dan. Joseph Muscat qal li ma jistax jifhem kif f'mumenti ta' dixxilpina finanzjarja il-Gvern jiddeċiedi li jimbarka fuq il-proġett ta' Bibil Belt u l-bini ta' Parlament ġdid bin-nefqa ma jinkludijiex fil-kotba tal-Gvern. L-finanzjar tiegħu 80 miljun, 100 miljun, min jaf. Ħajsir permezz ta' special purpose vehicle, ħajsir permezz ta' kumpanija sistema fantasjuża ħafna il ma tikser l-ebda regola Ewropea mill-lider, ma li fil-verità at the end of the day we have to foot the bill. Il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li Common Consolidated Corporate Tax Base u l-Financial Transaction Tax għandhom ikunu resistiti min-naħa ta' pajjiżna għaliex mhumiex fl-interess tal-kompetittività tagħna. Il-Kap tal-Oppożizzjoni temm jgħid li Gvern ġdid jassigura stabilità fil-bidla ta' pajjiżna.